Jekk ma nwettqux in-nies se ddura l-soluzzjonijiet minn politiċi populisti, razzisti u ksenofobiċi. Dan kliem il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz dwar l-immigrazzjoni sena mit-traġedja ta' Lampedusa. Schulz saħaq li fl-aħħar snin il-Mediterran sar ċentru ta' katastrofi fosthom bil-mewta ta' 366 persuna bħal dan iż-żmien sena u biktar minn 3000 persuna li jerqu jew ġew irrappurtati mitlufa mill-bidu ta' din is-sena. Skontu l-Ewropa għandha responsabilità morali li twaqqaf dawn it-traċedji. Schulz sostna li n-nuqqas tal-Ewropa li taqbel fuq politika koerenti dwar l-immigrazzjoni u l-ażil flimkien ma' nuqqas ta' impenn qed jippermettu krimini minn traffikanti bla skrupli. Schulz jgħid li minkejja li l-Ewropa tiġbed lejha x-xogħol in-nuqqas ta' politika ta' immigrazzjoni u ażil qed wassal biex nies qed tidħol b'mod irregolari u tiġi mċaħda mill-integrazzjoni. Għaldaqstant qal li jridu naslu fi qbil mal-pajjiżi minn fejn joriġinaw u jgħaddu l-immigranti biex ikun żgurat li traffikanti ma jgawdux il-libertà li għandhom bħalissa. F'dan l-aspett sostna Schulz huwa importanti li tkun indirizzata il-kriżi fil-Libja. Qal ukoll li postijiet bħal Lampedusa u Malta jinsabu mafusin u s-soluzzjoni i pajjiżi oħra fl-Unjoni u l-Unjoni nnifisha li jagħmlu iżjed u jkunu applikati prinċipji ta' fair sharing, responsabilità u solidarjetà. Għaldaqstant irridu nindirizzaw din il-kwistjoni mhux biss mill-aspett umanitarju imma anke biex insolvu l-isfidi demografiċi u s-sostenibilità tal-welfare state.